Fil-Fakultà tal-Informazzjoni Teknoloġika fl-Università ta' Malta għad-dinja esebizzjoni li qed tisponi l-proġetti tal-istudenti f'din il-fakultà. F'din l-esebizzjoni virtwali hemm 67 proġett bit-tema Nurturing a Community of Digital Leaders. Id-Dekan tal-Fakultà tal-Informazzjoni Teknoloġika l-Professur Inġinier Carl James Debono qal kif minkejja din is-sena straordinarja din l-esebizzjoni qed issir sabiex tippreżenta x-xogħol li jkunu għamlu l-istudenti matul is-sena u b'hekk dawn ikunu preparati għad-dinja tax-xogħol. Din ir-riċerka u l-proġetti tagħna juru l-istudenti l-kapaċitajiet tagħhom f'livelli differenti. Hawnhekk illum qed naraw il-livell ta' undergrad mainly, però għandna wkoll sezzjoni żgħira ta' postgraduate research fejn dan huwa anki iktar avvanzat għal prodotti li xogħol iktar reċenti u iktar avvanzat. Preżenti għal-ftuħ ta' din l-esebizzjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo.